Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia kien kostret ċedi għal klikka ta' Simon Busuttil u sejjaħ konferenza tal-aħbarijiet dwar in-nirien fil-Matab mingħajr ma segwa d-dettalji li nataw minn uffiċjali tal-Wasteserv. F'diskors ta' madwar kwarta l-kap nazzjonalista allega li l-gvern kien qed jaħbi l-fatti dwar in-nirien fil-Matab u beda jistaqsi bosta mistoqsijiet li kienu diġà twieġbu fid-dettall f'konferenza tal-aħbarijiet li natat sija qabel. Mistoqsi segwix il-konferenza stampa, Delia qal li din ma kienitx importanti u bbaża diskorsu fuq spekulazzjonijiet u dak li ħaseb moħħu u mhux il-fatti. Ġi press conference ma tafux qalu fiha. Jien nixtaq nistaqsik inti. Tieni sekonda. Ma naħsibx li r-responsabilta hija dwar jekk bniedem segwix press conference jew le. Sejt ħafna mistoqsijiet. Paċenzja. Sa jew trid nwieġbek jew ma tridniex għalejha ma tagħmilx differenza. L-importanti mhux jekk xi ħadd segwix il-press conference jew le. Mistoqsi minn ġurnalist ta' One News jekk jaqbilx mal-pjan tal-gvern li juża l-iskart biex jibdlu f'enerġija, Delia qal li dan m'għandux jaqsam. X'inhi l-politika tal-PN dwar l-iskart? Ftit iktar preċiż? X'inhi l-politika tagħkom bħal-Partit Nazzjonalista dwar l-iskart? Jekk trid inkun sempliċi ħafna nkun, jekk trid ikun fid-dettall nkun il-politika tal-Partit Nazzjonalista dwar l-iskart hi illi l-iskart hija riżorsa u mhix problema. Ġifieri taqbel ma' inċeneratur biex niġġenera d-dawl mill-iskart? Tmur li minn ħaġa. L-istess ħaġa. M'għandax taqsam xejn. Fuq l-iskart u f'għandna nagħmlu kif nutilizzaw l-iskart. Għadni kif weġibtek illi l-iskart għandu jkun riżorsa. Aktar qabel il-Ministru għall-Ambjent Jose Herrera spjega li meta jitlesta l-inċineratur ir-riskju tan-nar kien se jiġi eliminat. Kieku kellna inċineratur, kieku ma kienx ikollna dal-inċident. Għas-sempliċi raġuni illi l-RDF jikun il-fuel għal l-inċineratur. Mela nifrankaw li għandna bżonn nesportaw u nħallsu biex nesportaw u flok ma qed nesportaw qed inbidluh f'elettriku. B'reazzjoni il-Partit Laburista qal li Adrian Delia ċeda għal klikka ta' Simon Busuttil li meta n-nar kien għadu jħeġġeġ sew ġew jaqgħu jqumu mis-sigurtà tan-nies u ħarġu jagħmlu argumenti politiċi partiġjani. Fosthom id-deputat Jason Azzopardi li qabel ma jakkumpanjaha fil-Matab għamel nofs ta' nar jirreaġixxi b'kummenti politiċi partiġjani.